Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija. Illum qegħdin niċċelebraw is-solennità ta' San Ġusepp. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-ruħ Luis Tabone. Ħanejdu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenna rina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna rina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu. Mal-Ispiritu Santu, il-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, inti għafdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsien fidil ta' San Ġusepp. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħal kollox. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mit-tieni ktieb ta' Samwell. F'dak iż-żmien il-Mulej kellem lil Natan u qallu: Mur u għid l-qaddej tiegħi David. Dan jgħid il-Mulej: Meta inti ttemm żmienek u tkun straħajt ma' missirjietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Huwa jibni dar lill-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jiena nkun għalih missier u jkun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tieba tal-Mulej irid dejjem nanni, f'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jien qed, tjubietek tibqa' sħiħa għal dejjem, bħas mewwiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek ngħidu flimkien, nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Qabilt patt mal-magħżul tiegħi u ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li n-nisel tiegħek jibqa' għal dejjem, li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek ngħidu flimkien, nisel tiegħu jibqa' għal. Hu jsejjaħli int bissieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi nżomma fuq u għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ ngħidu flimkien, nisel tiegħu. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Ħuti, lill-Abraham jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu id-dinja ma saritilhomx permezz tal-liġi, imma permezz
ġustizzja fil-fidi. Għalhekk il-weda tal-fidi hi marbuta biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għall-uliedu kollha, mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi, imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abraham, il-missier tagħna wkoll, skont ma hemm miktub. Jiena nagħmel minnek missier ta' kotra ta' ġnus, missierna quddiem Alla li fih hu emmen, li jagħti l-ħajja lil-mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma seta' jara ebda tama, Abraham it-tama u emmen, u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqal lilu. Hekk għad ikun kotran in-nisel tiegħek, u kien għalhekk li dan ġie lilu meqjus b'ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Ħinja dawk li jamru fit-tempju tiegħek mulej u ma jfaħruk għal dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġakob nissel lil Ġuseppi ir-raġel ta' Marija li minnha twieled Ġesu li jsejħulu l-Messija. It-tnissiel ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tgħażet ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġu Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġie bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Hija kollha iben u inti semmeħ Ġesu, għax hu isalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej tifħir il-festa tal-lum, is-solennità tal-lum tikser il-mixja tar-Randan. Jew aħjar ta' profondija. Veru li qegħdin nilbsu kuluri differenti, is-soltu nilbsu l-vjola u llum qegħdin nilbsu l-abjad. Veru li llum b'differenza mir-Randan ngħidu l-glorja u l-kredu hija solennità. Imma San Ġuseppi rid jenna biex napprofondixxu aktar. Is-soltu meta niċċelebraw il-festa ta' xi Qaddejs ngħidu kemm għamel affarijiet, kemm kiteb, kemm ippretka. Il-festa tal-lewm San Ġusepp kważi ma nsibux xi ngħidu, ħaġa waħda biss. Alla fdaħlu missjoni importanti u wettaqa b'suċċess kbir. Daqshekk biss. La kiteb kotba, la jippretka, lanqas biss insibu kelma li qal fil-Vanġelu, lanqas kelma waħda. Il-Madonna qalet żewġ kelmiet. Imma San Ġusepp xejn. U għal-bniedem ta' skiet ngħidu. Imma ta' skiet jew tal-interjorità. Huwa ta' skiet għax ma jitkellem xejn, jew tal-prudenza.
dak li jqis kliemu, dak li jara fejn hu postu. Naħseb San Giuseppe huwa l-qaddis ta' ħafna nies, ta' ħafna devoti. Il-Kniesa stess tagħtu ħafna ismijiet, il-protettur tal-ħaddiema, protettur tal-moribondi, protettur tal-familja. Ejja, protettur tal-Knisja stess. X'jallimna dan il-qaddis kbir? X'jallimna? Il-Vanġelu kull ma jgħid fil-Vanġelu tal-lum San Mattew, biex ngħid kelma waħda bih. San Luqa s-soltu jagħtina tħabbira tal-Anġlu lil Marija. San Mattew jagħtina tħabbira tal-Anġlu lil Giuseppi. Ara, dan iż-żewġ evanġelisti għandhom tradizzjoni differenti. U San Mattew fil-Vanġelu li għadna kemm rajna taf xejdilna biss li Giuseppi kien raġel ġust. Skont il-liġi ta' Mosè kellu dritt ikeċċi lill-Madonna. Imma kif ikeċċi lill-Madonna? San Giuseppe ara fil-pjan ta' Alla u kien ġust ifisser dak li hu ta' Alla ma jaħdux hu. Kultant aħna nagħmlu suċċess, tajjeb xi ħaġa u niftaħru ftit, mhux hekk, nixxewjaw ftit. San Giuseppe ma waqafx din in-nassa. Il-missjoni kbira li Alla fdalu, il-missjoni tal-Alla. U kellu biss ix-xogħol li jeżegwija. Li qed nagħmel jien mhux jien imma Alla. Alla qed jaħdem, Alla qed imexxi. Mhux ħa nattribwixxi lili nnifsi dak li hu ta' Alla, dak hija l-ġustizzja ta' San Giuseppe. San Giuseppe kellu privileġġ li jgħix qrib ta' Ġesu u qrib ta' Marija. Mhux biss jgħix, imma jipprovdi l-għajxien għal Ġesu u għal Marija. Wara ma naħsbux li l-ħajja ta' San Giuseppe bħal ħajja ta' kull qaddejs hija xi ħaġa faċli. Mhijiex faċli ta'. San Giuseppe ma kienx jgħid ġobozza. San Giuseppe kellu d-diffikultajiet li tiltaqa' magħhom jien u li niltaqa' magħhom jien u li niltaqa' magħhom jien. Imma San Giuseppe għaraf li jpoġġi l-affarijiet f'posthom. Ħafna drabi aħna nintilfu. Is-soċjetà tagħna tintilef fil-foresta, fil-ġungla tal-ħajja ta' kuljum. San Giuseppe għaraf ipoġġi l-affarijiet f'posthom. Alla imbagħad aħna. Ara, Alla fl-ewwel post aħna wkoll jekk nagħmlu ta' imma mhux Alla il-flus. Mhux Alla il-kumdità tiegħi kif jaqbel lili. Mhux Alla imma laqwa li nkun sewwa jien. San Giuseppe mhux hekk. L-ewwel is-saltna tal-Alla, l-ewwel. Iħassbuni ftit dak il-ġenituri pereżempju li ma jagħtux eżempju tajjeb lil uliedhom. Ma naħsibx li jimitaw San Giuseppe. Meta jkunu ta' eżempju ħażin għal uliedhom, speċjalment meta laqas il-quddiesa tal-ħadd ma jmorru. Il-ħobb ngħid jien li meta jiġi xi ħadd żgħir jgħid li isma' mhuwiex il-quddiesa il-ħadd. Mhix ħaġa sabiħa għamilt ħażin. Għadha il-ġontani għamilt nobbejjed. Imma meta jiġi ġenituri jgħid li isma' ma mhux il-quddiesa l-ħadd. Ngħid isma' din ħtija gravi iktar. Mhix bħal ta' dak it-tifel, bħal ta' dik it-tifla. Għax inti barra dmir li għandek li tmur il-quddiesa tal-ħadd, għandek id-dmir ukoll li tkun ta' eżempju għal uliedek. Eħx differenza? U għandna ġenituri li jkunu ta' eżempju ħażin għal uliedhom.
Ħa nitkellmu għada fuq il-ġustizzja. San Giuseppe huwa l-bniedem ġust, dak li hu ta' Alla, taħ lill-Alla u dak li hu ta' Ġesu ta' Marija taħ Ġesu l-Marija. Tajjeb li kieku fil-festa tal-lewm nistaqsu ftit li nfusna fejn hi l-ġustizzja tagħna. Il-ġustizzja tagħna kif inhi? Għax fis-soċjetà kultant tara ħafna bużullotti. Dak li hu tiegħi u dak li mhux tiegħi ukoll. Fejn jaqbilli nġib ruħi mod u fejn ma jaqbillejx nġib ruħi mod ieħor. Ftit ilu tqajt ma' wieħed għallej Fader, dan l-oġġett tridu bil-vat jew mingħajr il-vat? U f'qalbi qed mela għadna nitħattu bil-vat u mingħajr il-vat. Dan korruzzjoni ngħidula. Korruzzjoni ngħidula x'vattu mingħajr il-vat. Dan x'taħwitu, din ġustizzja ej. U Alla jbierek qisu mhux xejn u Alla jbierek kulħadd. Bħal xejn. Ma nażmux li aħna bħal San Giuseppe. Nikċekkjaw ftejt il-ġustizzja tagħna. Lill-Alla qed nagħtih il-ħejn li għandi nagħtih. Lill-Malti lill-familja tiegħi qed nagħtiha l-ħejn li suppost nagħtihom. Jekk jien qed naħdem xogħol wara l-ieħor. U lill-uliedi u lill-Malti ma ntlhomx il-ħin fil-familja li hu dovut lilhom, dik mhix ġustizzja ta'. Dik kummedja. Dik illużjoni. X'ġustizzja hi? Jew nistaqsu ftit lilna nfusna San Giuseppe kif jista' jisperana. Illum San Giuseppe sebt it-talba tal-Papa Leon 13. Ma nafx tgħidu għax hawn sara li jgħiduha devota ta' San Giuseppe kuljum. U ħanaqralkom paragrafu biex taraw għadu x-xogħol tal-lewm, ma nafx araw intom. Fost affarijiet oħra f'din it-talba ta' San Giuseppe tal-Leon 13, tal-Papa Leon 13, jgħid hekk. Kif intu Giuseppi kont taħseb din l-art għall-familja divina u tħarisha, hekk ukoll ħu ħsieb tal-familja maħtura ta' Ġesu Kristu, tal-Knisja. Il-familja ta' Ġesu li 2000 sena ilu kienet tikkonsisti f'Ġesu u Marija, illum il-familja ta' Giuseppe hija l-Knisja kollha. U jkompli il-Papa Leon 13, eqret minn ġanofsna u missier ħanin din il-pesta ta' erruri u ta' ħażen li qegħdin imardu d-dinja. Iqaf magħna mismewwiet f'din il-gwerra li għandna mal-qawwa ta' dlamijiet u protettur qawwi tagħna. U kif darba ħlist mill-mewt lil bambin Ġesu, hekk issa ddefendi l-Knisja mqazza Alla mit-tnassis tal-għedewwa u minn kull hemm. Xerred dejjem fuq kull wieħed minna l-patroċinju tiegħek. Sabiex bl-eżempju bl-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, nagħmlu mewta tajba u naqgħu lejna ta' dejjem ġewwa l-ġenna. Amen. Sannu bil-biefa u nagħmlu flimkien l-isqarja tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla vera. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna.
u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzio Pilatu, mietu difnuħ. Fit-tielet jum għammen bejn il-wiet skont il-kodba mqazza u tal-assema jiet fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex xamel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu l-mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'omm il-profet fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nisqalma mudja waħda l-maghfra ta' dnubiet u nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej għamen. Alla għażel li San Ġusepp biex bl-ubbidjenza tal-fide tiegħu ikun il-ħarries tal-familja mqazza u l-qaddej tal-misteru tas-salvazzjoni fil-bidu tiegħu. Nitolbu għalhekk u ngħidu mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għall-Knisja biex tkun dejjem imħarsa minn San Ġusepp fil-qadi tagħha biex twassal lill-bnedmin kollha għas-salvazzjoni nitolbu. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għal dawk li jsibuha bitqila biex jemmnu biex jitalmu minn San Ġusepp il-valur tal-ubbidjenza tal-fidej u jintelqu fil-ħniena kbira ta' Alla nitolbu. Għal-missirijiet u l-ħaddiema kollha biex isibu f'San Ġusepp il-mudell tax-xogħol bieżel u tal-paternità responsabbli fl-edukazzjoni nisranija ta' wliedhom nitolbu. Għal-ħutna l-moribondi biex jintelqu fl-interċessjoni qawwija ta' San Ġusepp u għalina l-koll biex nkunu dejjem lesti li minnu nitalmu il-valur ta' skiet nitolbu. Tolbu Karl Luis Tabone li għalli għadin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa il-mulejja tija il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbu mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għal din il-festa solennità ta' San Ġusepp biex minnu nitalmu iskiet l-interjorità in-nuqqas ta' tpaċpiċ żejjed. Nitalmu wkoll il-bżulija u nitalmu nkunu fidili għal missjoni li Alla fdalna nitolbu. Nitolbu mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, b'mod speċjali nitolbu għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom, għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom ma jafdaw fejk. Mulej nitolbu biex bl-interċessjoni ta' San Ġusepp bierek il-familji kollha tagħna nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti ried li mill-familja ta' David jitnissel il-Messija u ħtart lil Ġuseppi ta' Nażaret biex ikun strument li permezz tiegħu jitwettqu l-wegħdiet meżjaniċi. Żommna taħt il-ħarsien tiegħu biex dak kollu li nagħmluh għal mulej u nsiru għaddejja ta' Ġesu Kristu siedna, bi Kristu siedna. With
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Ġusepp bit-tieba u l-qima qiegħda lil ibnek il-waħdieni jinwielet minn Marija Verġni, hekk ukoll aħna jkun jistħoq ilna naqduk b'qalb safja fl-altar tiegħek. Bi Kristus Siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Fis-solennità ta' San Ġusepp ir-raġel ġust li inti tajtu lill-Verġni Marija b'żewġa, il-qaddej fidejlu għaqli li inti qiegħdu f'kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lil ibnek il-waħdieni imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu Siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jint u salvatu tad-dinja bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Luis Tabone li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismew wied, jitqaddes ismek, tiġi salt ngħadek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfirna l-biet, palma nafru l-minu ħati għali, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħajb il-mewtin kif minnek il-Missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tajli d-dinja tal-ġisem u-d-dem għad-testijek. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħaseb. Żommni dejjem fidel lejn il-komandamenti tiegħek. Ħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejl. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja dejjem. Gesù Sultano, Gesù Mahmud, Ġbarzawni, nilna l-gobi u rajk meċi, tat il-ħar natu, nirġi
Jenu bil-biefa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Fil-ferħ ta' din il-festa solenni il-lum qegħdin nagħmlu f'Ġieħ San Ġusepp, tmajtna mulej blikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina d-doni li kollok tieba jogħġbok tagħtina. Bi Kristus jedna. Ħanejdu t-tlieta Marjiet li l-Madonna talbet minn dan is-santwarju f'xi 3 ijiem li damet fil-qabal. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Jekk iżommu lil San Ġusepp qalbkom illum taraw ħafna mirakli. Jekk iżommu lil San Ġusepp qalbkom illum taraw ħafna mirakli bl-interċessjoni tiegħu. Morru fil-paċi ta' Kristu.